Godfrey Leone Ganado, esponent ieħor mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil, kompla jżid mal-pressjoni fuq il-kamp Bernard Grech u jiddefendi lil Jason Azzopardi. Fil-fatt fuq Twitter Ganado li ma setax iġerraħ li Jason Azzopardi kellu jdoq l-irtirata u li Adrian D'Elia ħareġ scot-free qal li l-unika soluzzjoni hija li immedjatament il-partit jinqasam. Lil Jason Azzopardi Ganado wera solidarjetà sħiħa miegħu. Intant, il-messanxiena mill-imkejjen tad-Dar Ċentrali li rat lil Jason Azzopardi u Adrian D'Elia ipaċu permezz ta' stqarrija wara sensiela ta' attakki mirati lejn xulxin ġabet reazzjonijiet imħalta. Fl-istqarrija Jason Azzopardi kellu jirtira allegazzjonijiet li kienu arma kruċjali biex Adrian D'Elia jitneħħa minn kamp u jieħodlu postu Bernard Grech. Fuq Facebook partitarji nazzjonalisti qalu tagħhom u bħal donnu qed jaraw xi serja televiżiva il-koll għaddew il-kummentarju tagħhom. Fost l-oħrajn kien hemm min innota kif temp ta' ftit sigħat ġew irtirati pataflun allegazzjonijiet li saru mid-deputati fil-passat. Wieħed fil-fatt staqsa xturi din dwar il-partit u staqsi jekk l-irtirata minn Jason Azzopardi saritx wara pressjoni fuq id-deputat. Madankollu oħrajn ħarġu juru l-għadab tagħhom wara li l-istqarrija iswed fuq l-abjad turi li Jason Azzopardi kien qed jikdeb fuq Adrian D'Elia. Oħra stqarret kif wara 3 snin jintefattajn fuq Adrian D'Elia, issa Jason Azzopardi irtira kollox u qisu qatt ma kien xejn. Hija kompli tgħid kif Jason Azzopardi mhux xejn għajr mażramon il-partit. Partitarju ieħor tal-Partit Nazzjonalista qal kif b'din l-istqarrija intwera kemm il-partitu bla kuraġġ li jieħu l-passi xierqa u qal kif messum ġew imkeċċija żewġ deputati. Filwaqt li partitarju ieħor qallu li l-partit spiċċa bla gazz, ieħor qal li din kienet kollha messa nxena u li l-qasma għadha hemm. Kien hemm ukoll partitarji li ferħu lill-ex kap Adrian D'Elia u qalulu kif issa l-verità ħarġet b'daqqa ta' penna minn Jason Azzopardi nnifsu li ġmielu jallega. Ieħor indirizza direttament lil Partit Nazzjonalista u qallu kif daħak bihom. Qal li l-istqarrija konġunta bejn iż-żewġ deputati tikkonferma dan iswed fuq l-abjad. Dan b'referenza ċara għall-allegazzjonijiet li waslu biex it-tasserati ma jerġgħux jafdaw lil Adrian D'Elia bħala kap u minflok iduru fuq Bernard Grech. Fil-fatt, ieħor staqsa għaliex D'Elia tneħħa minn kap meta issa Jason Azzopardi irtira l-allegazzjonijiet fuq Adrian D'Elia fosthom l-immina lil David Casa. Fil-fatt, partitarju ieħor der imxebba l-aħħar bl-aġir ta' Jason Azzopardi u spiċċa jtennilu għal darba tnejn biex la issa kellu jibla kliemu iwarrab u jagħmel l-ispazju fil-partit. Dan fil-waqt li stqar kif fil-Partit Nazzjonalista m'għandux ikun hemm spazju la għal Jason Azzopardi u għall-ebda deputat ieħor bl-istess atteġġjament.